Fi knisja miżżawda bin-nies ingħatat l-aħħar tislima lil Salvu Seychell, eks-deputat Segretarju ġenerali tal-Partit Laburista. Raġel ta' veru, hekk kien deskritt Salvu Seychell mill-kappillan tal-Knisja Parrokjali ta' Ħallija fejn ingħatatlu l-aħħar tislima. Father David Gawċi fisser lil Salvu bħala raġel ġentlom u li dejjem ħa interess f'kull qasam tal-ħajja. Tal-istess fema kienu bosta persuni li miegħu ħadmu għal diversi snin. Ġentlom kbir li kull minn mismiegħu nista' ngħid li kellu x-xorti li ltaqa' jiena inkluż ma' bniedem ta' kwalitajiet rari. Bniedem kwiet, bniedem li ma jfettix il-glorja personali, eżemplari għall-aħħar li dejjem jagħti mhux jara x'sa jakkwista. X'kien ifisser Salvu għall-Partit Laburista? Qisu wieħed mill-mexxejja. Il-mexxejja għaliex għal il-fuq minn 35 sena kien fl-engine room, kien fil-magna tal-partit. Kien ukoll assistent segretarju ġenerali tiegħi bejn l-2003 u l-2009 u llum u fl-aħħar jiem mhux jien biss imma l-Partit Laburista ma definittivament in-nies ta' Ħallija u dak kollha li b'xi mod jew ieħor messew ma' Salvu Seychell tilfu bniedem uman, ġentlom, bniedem korrett, bniedem fil-veru sens tal-kelma komplet, bniedem sempliċi ma bniedem li l-kobor tiegħu jagħmlu uniku. B'dedikazzjoni kbira Salvu baqa' jagħti semu fil-Partit Laburista mingħajr qatt ma stenna xejn lura. Kulħadd jaf Salvu, partit kien ħajtu ta' ħafna l-Partit Laburista mingħajr ebda pretenzjoni, fiskiet, ħafna drabi ħadd ma kienu kun jaf dak ix-xogħol li jkun qed jagħmlu. Salvu kien bniedem uniku, aħna bħala żgħażagħ bħala forum żgħażagħ Laburisti konna uffiċċju ma' Salvu. Ġifieri Salvu konna naraw kuljum. Kien persuna li huwa niddeskrivih bħala replaceable għall-partit, persuna li ta' ħajtu kollha l-partit, ma kienx hemm sibt, ma kienx hemm ħadd anke sal-ġimgħa li għaddiet kien qiegħed ħdejna. Ħassejt ħafna t-talfa tiegħu, inna naħdmu flimkien fil-Partit Laburista mill-Labour League of Youths. Salvu kien l-iktar bniedem għalija eżemplari, kien bniedem ta' karattru kbir. Preżenti għal-funeral kien hemm bosta personalitajiet distinti fosthom il-President tar-Repubblika Mari Luis Colejro Preka u l-Prim Ministru Joseph Muscat.